L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali beda jinvestiga l-allegati irregolaritajiet tal-Kumpanija Mali ta' Investments brabta mal-Housing Soċjali skandlu illi kien ġie espost mill-ex MEP Laburista Marlene Mizzi u li tefa' pressjoni kbira fuq Rodrigue Galdes illi dak iż-żmien kien il-Ministru responsabbli. Dan kien konfermat mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Housing NDLU fuq xandir tal-Istat kif wara riżenjata l-ex Ministru Rodrigue Galdes, Robert Abela oġbu jagħti r-responsabilità ta' dan id-dekasteru lil NDLU illi fi kliem sempliċi jfisser illi kollox ġi taħt Kastilja. Wieħed irid ifakkar illi kien il-Partit Nazzjonalista illi talab lill-Awditur Ġenerali jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet tant ħil politiku fil-Mali ta' Investments talba illi saret f'Novembru illi għadda. L-NAO qiegħed jinvestiga r-rapporti ta' nefqiet eżorbitanti ta' Mali ta' Investments id-dowmien eżaġerat fil-proġetti tal-housing l-allegazzjonijiet dwar nuqqas ta' ħlas lil kuntratturi u l-interferenzi politiċi li ġew allegati li kienu mamula minn fost oħrajn l-ex MEP Laburista Marlene Mizzi. Fil-waqt li NDLU l-sostna li hu se jkun qiegħed jikkopera mal-NAO, wieħed awtomatikament jistaqsi għal liema raġuni Rodrigue Galdes minflok ikkopera u spiċċa ir-riżenja. Galdes spiċċa warrab mill-kabinet wara diversi allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu ġejjin anke mill-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fosthom illi kien jitħabbeb mal-kuntratturi, illi kien jaġevola lil Rabatu u li ma kienx jagħti każ l-appelli ta' uħud fost oħrajn tas-Sindku Laburista tal-Birgu bil-konsegwenza illi qiegħed ħajjet iċ-ċittadini fil-periklu.